L-emissjonijiet mis-settur tal-ġenerazzjoni tal-enerġija se jonqsu b'aktar minn nofs, filwaqt li trab fl-arja se jonqos b'90%. Dan ħareġ fl-Environmental Impact Assessment li għadu kemm tressaq quddiem il-MEPA u li jinsab mad numru ta' stakeholders sabiex jagħtu l-kummenti tagħhom dwaru. Minnu joħroġ li l-ħidma ta' gvern attwali mhux biss se twassal fit-traħħis fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma, iżda wkoll fit-titjib fil-kundizzjoni ambjentali u fil-kwalità tal-arja. Il-gvern attwali huwa impenjat fuq il-proġett il-ġdid fil-ġenerazzjoni tal-elettriku f'Dellimara li se jitħaddem bil-gass naturali. Il-Power Station tal-Marsa għandha tingħalaq għal kollox u l-impjant tal-BWSC se jibda jaħdem b'gass naturali minflok bl-aktar żejt li jinġġess fid-dinja. Biex tingħalaq il-Marsa irid jiġu żewġ affarijiet, waħda irid jiġi kompletat il-kejbil misqalija u l-oħra tiġi kompletata il-qalba għal-gass. Dan kollu għandu jwassal biex ikun hemm tnaqqis ta' bejn 51 u 54% fl-emissjonijiet. Dan għaliex il-proġett il-ġdid tal-ġenerazzjoni tal-elettriku bil-gass naturali jiġġenera livelli baxxi ħafna ta' emissjonijiet. L-Impact Assessment huwa marbut mal-proġett tal-ġenerazzjoni tal-elettriku li l-Gvern qed jimmira li jkun lest sa Marzu ta' sentejn oħra.